f'lokalitajiet madwar il-pajjiż jiċċelebraw il-festa ta' Santa Marija stennejna xalata kbira. Żorna bajja ewlenija fin-naħa ta' fuq ta' Malta, iżda ma ltqajniex mal-bnadar ħornijiet u entużjażmu li forsi ħafna jabbinaw ma' dan il-jum. Għalkemm dan ma jfissirx li l-bajja ma kinitx miżawda bin-nies. Mill-mijiet ta' karozzi li kien hemm il-maħna biss double decker u karozza waħda armata b'żewġ tibnadar jittawlu fuqha. Ħadna l-opportunità biex nistaqsu lid-dilettanti tal-festi dwar x'differenza qed jaraw bejn ix-xalata tal-lum u ta' dari. Llum huwa double decker li bej iż-żmien ta' qabel jiġifieri nbidlet ħafna għax konna ninżlu carcades jew bit-trakkijiet. Dak kien żmien ieħor ma jerġax jiġi lura. Jien ġej bil-vantijar majtu bil-bnadar u bil-bżieżaq. Xna sabiħa, nies naqsu ħafna, is-sodu kom mimlijaw. Imma bil-mod ġon nimlew għedinu. Naħseb qabel kienu iktar briju fix-xalata. Anka carcase kienu jkunu itwal, kienu jagħmlu trakkijiet qabel u hekk, issa l-lum ġurnata ma jistgħux jagħmluhom iktar. Ġifieri dik kien hemm il-bidla naħseb. Għal uħud ix-xalata hija wkoll okkażjoni biex jibdew jirkupraw ftit mill-lejja tal-jiem ta' qabel, min għax ikun niżel il-festa kważi kuljum u min għax kien ikun involut fl-organizzazzjoni tagħha. U xi grog żejjed ma jkunx naqas lanqas. Ifhimni nistema' maħnuqa ovvja u kellna għajxix, għajmin iċċelebrajna, ħadna pjaċir ma weġġa ħadd. Santa Marija dejjem żammet idejja fuq. Ifhem, mhux kulħadd l-istess. Aħna l-grupp tagħna ħanajdu hekk, bażikament fuq luminata qegħdin illum. Għax tant tkun xrobt fil-festa li tispiċċa l-istonku ma jkunx qiegħed f'postu allura tieħu xi ħaġa oħra biex tipprova tiġi f'sessik. Nixrob inqas u xadni bil-hangover, proġa għaftija jew xadni binas. Ma naqru. Għax għadha timur għax-xogħol. Naħseb l-istess ta' nibqgħu għaddejjin naħseb jien. Imma ta' xogħol ġifieri noqogħdu naqgħod attenti nippruvaw.